L-użu tal-kannabis fost iż-żgħażagħ Maltin baqa' l-istess, anki wara li Malta lleġislat biex il-kannabis tkun tista' tintuża l-użu personali u biex din titkabbar fi djar. Dan irriżulta minn stħarriġ tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea dwar id-droga. L-istudju sar is-sena l-oħra ma' żgħażagħ ta' 15 u 16-il sena u tratta l-kannabis, it-tipjib u x-xorb. 11% taż-żgħażagħ li qalu tagħhom f'dan l-istħarriġ qalu li kkun smaw il-kannabis tal-anqas darba f'ħajjithom. L-istess ċifra li r-riżultat fi stħarriġ ieħor li kien sar fl-2019 ma' TVM News iċ-chairperson tal-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Kannabis Joey Renovella isejjaħ dan ir-riżultat bħala ċertifikat pożittiv ħafna. Dan mhuwiex riżultat li ġib koinċidenza, huwa riżultat minħabba l-fatt li fir-riforma ħasbet li jiddaħħlu salvagwardji robusti li jipproteġu propju liż-żgħażagħ minn l-użu tal-kannabis u mill-aċċessibilità tal-kannabis. Minkejja dan il-ġimgħa li għaddiet l-arok daħlet fis-seħħ emendi biex fi kliem Dr. Vella ikomplu jissaħħu s-salvagwardji fiż-żgħażagħ. Jekk inti żagħżugħ li għandu inqas minn 18-il sena ħajinstab f'waħda mill-assoċjazzjonijiet liċenzjati mill-awtorità, hemmhekk il-multa applikabbli lill-assoċjazzjoni żdiedet b'aktar minn 10 darbiet il-massimu tagħha, fejn qabel massimu kien 1000 euro, issa żdied għal 10,000 euro. L-arok ta' Twieden għal bosta tal-menti li rċiviet dwar l-irwejjaħ tal-kannabis fi blokok ta' appartamenti iddaħlet multa ta' 235 euro għal min jinqabad idejjaq lil ġirien bir-riħa tal-kannabis. L-animu ta' din l-emenda kienet primarjament illi nedukaw. Li qed ngħidu huwa illi rridu noħolqu bilanċ sabiex fil-waqt illi inti tibqa' tgawdi dritt tiegħek li tagħmel użu mill-kannabis fid-dar privata tiegħek, però dan tagħmlu mingħajr ma toħloq inkonvenjent il terzi persuni u dan jista' jsir b'metodi li ma jiswux ħafna flus li jiġu installati fid-dar privata tiegħek bħal huma ventilation system, carbon filters illi jassorbu l-irwejja huma. Mill-istħarriġ tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea dwar id-droga ħareġ ukoll li tfajliet f'Malta jikkonsmaw il-kannabis ftit aktar mill-ġuventur u li l-perċezzjoni dwar l-aċċessibilità għall-kannabis naqset ftit. Għal aktar tarif dwar l-emendi fil-liġi tal-kannabis u biex wieħed iressaq l-elementi tiegħu dwar l-irwejjaħ tagħha, l-arok ħolqot il-free phone 8000 2088.